Fil-Konkatedral ta' San Ġwan għaddejjin l-aħħar tħejjiet sabiex il-ġimgħa wara nofsinhar isir il-funeral tad-79 Grammastru tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, il-Fra Matthew Festing. Dan tal-ġimgħa se jkun funeral storiku hekk kif ilu madwar 300 sena li Grammastru tal-Ordni indifen fil-kripta taħt il-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Grammastru emeritu Fra Matthew Festing serva bħala Grammastru tal-Ordni bejn l-2008 u l-2017. F'din il-kripta hemm midfuna 12 il-Grammastru, bl-aħħar wieħed kien il-Grammastru Luis Mendes de Vasconcelos fl-1623. Wara dakinhar il-Kavallieri bdew jidfnu il-Grammastru fil-kappelli rispettivi fil-Konkatedral skont il-lingwa tagħhom, iżda huwa maħsub li l-Grammastru Jimenez kważi 25 sena qabel il-Kavallieri tkeċċew minn Malta indifen fil-kripta minħabba li kien hawn pandemija. Dwar il-preparazzjonijiet għal dan il-funeral ta' dak li kien imexxi Ordni Sovran ta' Malta, Wan jitkellem mas-Sagristan tal-Konkatedral Godwin Dalli. Preparazzjonijiet diġà saru u għedin għadhom għaddejjin, insomma, rigward rehearsals kif se jpoġġu il-naħa tal-Presbiterju u hekk. U anke ġew għalun anke f'għandna narma u għada rigward fejn ħajpoġġi l-tabut u hekk mal-art. Kanna bżonn naqalaw anke dak li ngħidu l-alfa-drappa se jitpoġġa mal-art, jiġifieri. Din il-fra-drappa hija biċċa ta' drapp sewda tal-Bellus bit-tarf tagħha bid-drapp isfar jintuża sabiex titpoġġa taħt it-tabut. Dan li spjega magħna kif iċ-ċeremonja tal-ġimgħa se tkun l-istess bħal funerali statali oħra bħal dak ta' President u Prim Ministru. Id-differenza se tkun biss fit-tfin fil-kripta li se jkun mument privat għal-qraba tal-Grammastru Ingliż. Mentri li huwa statali min-naħa tal-ex-presidenti u Prim Ministri u f'dan il-każ le ħajġibuh dirett hawnhekk u ssirlu mill-ewwel qudiesa bil-preżenti katavru. Dan kif qed diġà se jitkompla bil-tfin ukoll fil-kripta wara tant snin li kien taw il-Kavallieri. Fil-kripta, il-Grammastru Festing ser jitpoġġa quddiem dak il-Grammastru li bena il-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Grammastru preparajnilu l-qabar ukoll, l-qabar ħajkun quddiem il-Grammastru Lakassier, dak li bena dan il-Konkatedral. Sibna qabar vojt, jiġifieri, u komplejt ħaffer ftit ieħor minħabba li l-Grammastru li għadu kemmiet fih persuna allura kellhom anke komplu iħamlu iktar l-isfel. Għal dan il-funeral hemm ħidma kkoordinata bejn il-Gvern Malti, il-Knisja, entitajiet kulturali u l-Ordni. Fit-tħejjiet kien hemm ukoll involuti arkeoloġisti minħabba l-ħtieġa li titkabbar it-toqba fejn se jinżel it-tabut.